Sitt xhur mill-qtil tal-blogger Daphne Caruana Galizia għadu mhux magħruf jekk il-Maġistrat responsabbli mill-inkjesta tal-qtil tagħha segwix it-talba li għamlet il-pulizija biex jinkiseb l-aħħar laptop li kienet qed tagħmel użu minnu. Rapport ippubblikat il-ħadd fil-gazzetta Malta Today żvela li jiem wara l-qtil ta' Caruana Galizia, il-pulizija kienu talbu lill-Maġistrat Nivella biex jiġbor il-laptop li kienet qed tuża Caruana Galizia. Madankollu għadu mhux magħruf jekk dan il-laptop inġabarx, bil-Maġistrat jgħid li ma jistax jikkummenta meta mistoqsi jekk talabx il-laptop lill-familja ta' Caruana Galizia. Waqt li konferma t-talba li saritlu mill-pulizija fil-Qorti fejn talbuh jieħu fil-possess tiegħu il-laptop u kull informazzjoni li tista' tajn fl-investigazzjoni, il-Maġistrat Vella qal li ma setax iwieġeb għaliex l-investigazzjoni min-naħa tiegħu għadha pendenti. It-talba saret wara li l-pulizija nsebħu mal-ewwel li l-laptop li ġabru mid-dar tagħha kien antik u allura ma kellu l-ebda informazzjoni riċenti. Huwa mifhum li l-aħħar laptop li kienet tuża Caruana Galizia għandu tarif importanti dwar l-investigazzjoni. Fil-kumpilazzjoni tax-xhieda kontra 3 akkużati mixlija bil-qtil tal-blogger, l-espert tal-Qorti Alfred Cardona qal li l-unika laptop li ngħata biex janalizza kien dak li Daphne Caruana Galizia kienet tuża sal-2015. F'Diċembru li għadda l-Ispettur Kurt Zara xedt li fuq ix-xena tad-delitt ma stabu l-ebda traċċi ta' xi laptop u mifhum li dan il-laptop intuża l-aħħar darba fid-dar tagħha fil-bidnija. Il-Malta Today staqsiet lil Dr. Peter Caruana Galizia, ir-raġel ta' Daphne Caruana Galizia, dwar jekk il-laptop huwiex fil-possess tal-familja, iżda ma rridx iwieġeb. Mhux qed inwieġeb mistoqsijiet, minix nagħmel intervisti, qal Dr. Peter Caruana Galizia, anke jekk familtu, l-aktar uliedu, jikkumentaw il-ħin kollu u għaddejjin b'kampanja jitkellmu dwar il-każ madwar l-Ewropa. Bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia hemm 3 persuni akkużati u l-Pulizija Maltija, flimkien ma' esperti barranin, ħejjiet u għandha każ b'saħħtu. Iżda persuni mitħla tal-investigazzjonijiet jgħidu li l-laptop riċenti jista' jkun importanti anke biex ikun stabbilit il-mottiv wara l-qtil.